Bit-twaqqif tat-Tempju f'Ġerusalemm fis-sena 960 qabel Kristu, Iżrael baqgħet toffri l-Alla sagrifiċċji. Ta' kuljum, is-saċerdoti kienu joffru żewġ teħrief, wieħed filgħodu u l-ieħor fil-għaxija, biex ipattu għad-dnubiet tan-nazzjon. Matul il-jum kienu jsiru sagrifiċċji oħra privati. Kienu joffru moż, barrin, ħamiem u ġiela fost oħrajn. Dawn kienu jiġu sagrifikati fuq altar kbir tal-bronż fid-daħla tat-Tempju. It-Tempju kien imbena fuq l-istess post fejn Melkisedek kien offra ħobż u mbit u fejn Abram kien se joffri l-ibnu Iżak u fejn Alla kien ħalef wiegħed li salva l-ġnus kollha. Il-jum tal-Għid baqa l-aktar jum importanti fejn insibu li madwar 2.5 miljuni pellegrini imorru f'Ġerusalemm. Dawn kienu jinġabru minn madwar id-dinja magħrufa kollha ta' dak iż-żmien. X'kien il-valur ta' dawn is-sagrifiċċji? Il-vittma maħruqa offruta bħala sagrifiċċju l-Alla ma kienx biżżejjed għall-Alla. Huwa ried ukoll sagrifiċċju intern. Hekk insibu f'Salm 51. Għaliex lilek ma jogħġbokx is-sagrifiċċju, noffrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċċju tiegħi o Alla u l-qalb niedma, qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Ġesu wkoll kien josserva l-Għid ta' kull sena. Min jaf kemm kien mill-ħaruf l-ewwel mal-familja tiegħu, imbagħad mal-Apostli. U li tieħu sehem fl-ikla tal-ħaruf kien l-uniku mezz li ludi den tal-isem seta' jġeddet il-patt tiegħu ma' Alla. Il-festa tal-Għid kienet ċentrali għall-missjoni ta' Kristu. Kien mument deċiżiv u definit. Ġesu kien il-ħaruf u meta sab ruħu quddiem Pilatu, jgħidilna San Ġwan l-Evanġelista, kien il-jum ta' tħejjija tal-Għid kien madwar is-sitt siegħa. Ġwanni kien jaf li s-sitt siegħa kien il-ħin meta s-saċerdoti jibdew joqtlu l-ħrief tal-Għid. Dan mela kien il-mument meta kien se jkun is-sagrifikat il-ħaruf tal-Alla. Jgħidilna wkoll li ebda għadma ma tkissret minn ġisem Kristu biex isseħħ l-Iskrittura. San Ġwan ikompli għajdilna li l-Kristus ewħ imbit qares bi sponża fuq qasba tal-issopu. L-issopu kienet bħal qasba fera li skont il-liġi kellha tintuża biex biha is-saċerdot irroxx ibierek lin-nies bid-demm tal-ħaruf maqtul fil-Għid. Qed naraw rabta kbira bejn ir-rid li kien isir fl-Antik Testament fl-Għid u t-twettiq li seħħ fil-Għid il-ġdid bis-sagrifiċċju tal-mewt ta' Ġesu. Minn dan nikkonkludu skont San Ġwan li fis-sagrifiċċju l-ġdid u definittiv tal-Għid Ġesu huwa kemm is-saċerdot u kemm il-vittma. Is-sagrifiċċju ta' Ġesu fuq is-salib għamel dak li d-demm ta' miljuni ta' naġ, barrin jew moż ma seta' qatt jagħmel u x'għamel eżatt insibuha fl-ittra lil-Lut. Hekk jgħidilna San Pawl, għax ma jistax ikun li d-demm tal-gniedes u tal-moż ineħħi d-nubiet. Id-demm ta' 250,000 ta' ħrief ma seta' qatt isalva l-ġens ludi anqas u anqas lid-dinja biex impattu għad-nubiet kontra Alla li huwa tajjeb, infinit u etern. L-umanità kellha bżonn ta' sagrifiċċju perfett, sagrifiċċju tajjeb bla teba u bla qis, daqs Alla innifsu. U dan kien Ġesu Kristu li hu biss seta' fi kliem San Pawl ineħħi d-dnub bis-sagrifiċċju tiegħu innifsu.